Bħalissa għandna l-wirja ta' Marisa Attad li jisimha Of Kilte. Di tfisser meta titlef il-bilanċ, però tirreferi wkoll għal protagonisti tal-arti tagħha li huma kollox barra ordinarji. Għandha karattri li huma strambi, għandha karattri li huma serji, imma kollha meraviljużi fil-mod kif hi tpinġihom f'dawn il-collages. Kuluri vivaċi, disinni partikolari u karattri li minkejja li huma surreali xorta jirriflettu is-soċjetà. Bħal-artista dejjem tifoka fuq in-nies. Ġifieri meta naraw kull stampa hemm dejjem in-nies bħala l-protagonist tal-istampa, però kollha differenti, kollha għandhom jew storja jew messaġġ partikolari fihom. Għandha ħafna minnhom li huma tad-daħ ukoll, ħafna kuntrast ukoll bejn karattri li kollha f'dawn l-istampi. Bħala medium hi tuża pen, ink u watercolor, kif ukoll collage. Hi għandha ħafna karti u affarijiet li tixtri meta żżur postijiet anki barra jew għandha kollezzjoni ta' affarijiet żgħar li mbagħad dejjem tuża fl-istampi tagħha. Marisa kull fejn tkun dejjem tistudja n-nies, dejjem tieħu noti, tiskeċċja n-nies li tara madwarha, tkun ħdejn il-baħar jew x-xitieġ jew is-suq. So dejjem għandha daw in-nies f'moħħha li tista' tgħid jgħixu hemmhekk. U mbagħad għaliha issib żvok u għall-vuċi tagħha li tista' tesprimi u dawn in-nies isiru jisom ittihom il-ħajja terġa' fl-istampi tagħha fil-karta tagħha. Bħala kuluri l-iktar li tuża huma pastels, però anki skont is-suġġett tal-istampa ġieli jkun hemm anki kuluri vivaċi. Kulħadd li jidħol jara din il-wirja dejjem jgħidilna li meta jara x-xogħol ta' Marisa ikollhom tbissima fuq wiċċhom. Hi wkoll għandha xi ftit minnhom li jkollhom messaġġ partikolari li huwa moħħbi wkoll, imma hi tistieden il kulħadd li jiġi hawnhekk biex jikkrea l-istorja personali tagħhom meta jaraw dan ix-xogħol.